Is-Sibt il-Għid, wieħed mill-aktar jiem impenjattivi għas-Sagristana u l-volontira tal-knejjes madwar Malta u Għawdex. F'dan il-jum il-knejjes jiżarmaw mill-ilbis iswed tal-Ġimgħa l-Kbira u jibdew jintlibsu l-ilbis aħmar għall-Għid, l-akbar festa tal-Knisja li tiċċelebra ir-rebħa ta' Sidna Ġesu Kristu fuq il-mewt. One News żar il-kolleġġjata ta' Bormla fejn kienu qed jiżarmaw il-vari tal-Ġimgħa l-Kbira u beda jintrama l-armar tal-Għid fosthom il-vara tant għażiża l-Bormliżi dik ta' Kristu Rxoxt. Armar li jsir skont il-liturġija tal-Knisja fl-Għid hekk kif minn atmosfera ta' diqa tmur għal atmosfera ta' ferħu ċelebrazzjoni. Johnny Gallia, wieħed mill-volontira ta' din il-parroċċa, għal kif ix-xogħol imbeda minn nhar il-Ġimgħa l-Kbira fil-għaxija hekk kif ingħalqet il-Knisja. Minkejja il-purċissjoni ma ħarġitx, is-Sibt filgħodu xorta kienet għadha għaddejja ħidma biex il-vari jiżarmaw minn fuq il-bradelli, dan hekk kif dan huwa xogħol impenjattiv u jrid isir bil-qalbu. Allura imħabba f'hekk filgħodu ikollna nisbarazzaw dak kollu għandu x'jaqsam mal-Ġimgħa l-Kbira minn ġol Knisja. U nippruvaw kif inkunu kif qed taraw kif inkunu l-volontieri hawnhekk qed ngħinu, nippruvaw mhux biss inneħħu l-affarijiet imma nippruvaw indaħluhom f'fosthom ukoll. Ġifieri bħalissa tiġi daħħalna l-vari fl-oratorju, ħafna minnhom tiġi qegħdin fin-niċex tagħhom f'posthom u mottijin għax uħud minnhom ma jidhrux matul is-sena. Ovvjament issa fadlilna biċċa xogħol naqra inkrepattiva li għandna maħżen taħt il-Knisja fejn jridu jinżlu l-bradelli u l-kaxxi tagħhom. Hekk kif jiżarma l-armar kollu tal-Ġimgħa l-Kbira jibda jintrama imbagħad l-altar maġġuri bl-aktar armar rik biex jitħejja għall-akbar festa tal-Knisja Kattolika. Jintremaw il-pilastri maġġuri bid-damask taħdejn l-artal maġġur u tintrema l-arkata bil-pavaljon u l-pilastri ta' fejn tkun se tintrema l-istatwa tal-Irxoxt. Ovvjament l-artal hawnhekk hija drawwa li fl-Għid jintrama b'set gandlieri fil-prima biss bl-Apostli. Dawn il-gandlieri huma prezzjużi ħafna għaliex qabel ma saru tal-fidda tal-festa kienu jintrużaw fil-festa qabel ma saru tal-fidda u huma xogħol ta' Marjanu Ġerada. Ġifieri daw narmawhom biss f'okkażjonijiet speċjali biex ngħidlek. Nhar is-Sibt il-Għid ma ssirx qudies u l-Knisja tinfetaħ biss fil-għaxija għal funzjoni tal-Għid fit-8. Ikun mal-kant tal-glorja li l-Knisja tinxtel hekk kif il-Knisja tibda tiċċelebra il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu mill-mewt. Barra minn hekk hija popolari mal-Maltin kollha, aħna ngħidu l-Irxoxt tal-Maltin ngħidulu aħna għaliex huwa popolari ħafna, baqa' popolari ikollna il-ġirjiet tradizzjonali bħalma nagħmlu kull sena illi jkunu qegħdin jistennew min-nies, noħorġu purċissjoni minn hawn x'kien naslu f'dej il-Kunvent ta' Santa Margherita sir id-berik tal-Figolli, il-purċissjoni toħroġ għal ħabta tad-9:15 u nidħlu lura normalment fis-sija ta' wara l-ofsinhar.